tnax il-Skola Sekondarja madwar Malta u Għawdex ser jiġu rinovati u mamra b'77 faċilità differenti li jsejbu l-esperjenza tat-tagħlim għal dawk l-istudenti li sfortunatament is-sistema edukattiva ma tilħaqx il-ħtiġijiet tagħhom. Il-proġett magħruf bħala My Journey tħabbar waqt seminar għall-uffiċjali edukattivi. Dan ix-xogħol ser isir bħala parti mill-proġett My Journey li ser jiġi implementat f'Settembru tal-2019 biex is-sistema edukattiva titbiet minn mudell ta' one size fits all fejn l-istudenti kollha jkunu sfurzati li jitalmu l-istess sillabu irrelevanti mill-ħiliet differenti li jista' jkollhom. Din l-inizjattiva ser tippermetti lill istudenti tal-iskejjel sekondarji li jżewġu l-esperjenza akademika tagħhom b'suġġetti li mdorrijin bihom kif ukoll b'suġġetti oħra vokazzjonali. Dan ser jgħin biex l-istudenti jsibu l-mod illi bih huma komdi li jitalmu biex bekk it-tagħlim ikun wieħed personalizzat u rilevanti għall-istudenti kollha. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol, Dr. Frank Fabri, spjega li My Journey ser ikun iċ-ċavetta illi tiftaħ bibien ġodda l-istudenti kollha. My Journey hija opportunità għat-tfal tagħna kollha. It-tfal kollha jistħoqilhom jirnexxu, it-tfal tagħna kollha jistħoqilhom isibu il-bibien tal-opportunitajiet miftuħa biex ikomplu jistudjaw, biex jitlu tajjeb fid-dinja tax-xogħol u My Journey propju se jkun qed jagħmel dan kollu. Bħala parti mill-implementazzjoni ta' dan il-proġett, il-Gvern għaddej b'ħidma kontinwa biex l-istudenti u l-ġenituri tagħhom ikunu informati kif jistgħu jibbenefikaw minn dawn it-tibdiliet u jkollhom għarfien ta' x'suġġetti jistgħu jażlu minn Settembru tal-2019. Biex kull ġenitur mhux jistenna għall-aħħar moment biex ikun jaf, imma ser inkunu qegħdin inkellmuh aħna biex ninformawh My Journey kif se tolqot lit-tifel jew lit-tifel jew lit-tifla tiegħu. L-istess se nkunu qegħdin nagħmlu mal-istudenti li se jkunu qed jidħlu fil-My Journey, se nkunu qegħdin naħdmu magħhom, se nkunu qegħdin niġbruhom, se nkunu qegħdin ntuhom l-informazzjoni kollha ta' x'jistgħu jissarfu is-suġġetti li huma se jkunu qed jażlu is-sena skolastika li jmiss biex il-qudiem isibu iktar opportunitajiet quddiemhom minflok ma jsibu bibien magħluqin. Dr. Fabri sostna li My Journey flimkien ma' inizjattivi bħal dawk ta' riformi fil-homeworks u anke tneħħija tal-eżamijiet ta' nofs is-sena ser iwasslu biex l-esperjenza taż-żgħażagħ fl-iskejjel tkun waħda iżjed inklusiva u li tiftaħ bibien ta' opportunitajiet ġodda għal kulħadd.